Stħarriġ mill-Kummissjoni Ewropea f'Diċembru jindika li Malta il-pajjiż fl-Unjoni Ewropea bl-aqwa livell ta' ottimizmu ekonomiku. Dan kif l-indiċi tas-sentiment ekonomiku kalkulat mill-esperti Ewropej jindika li livell ta' ottimizmu laħaq il-livell ta' 120.6. Dan huwa kważi 21% aktar mill-medja storika huwa l-aqwa qatt osservat kemm ilu jsir dan l-istħarriġ għal Malta aktar minn 25 sena ilu. Fil-fatt qabel ir-riżultat ta' Diċembru li għadda, ir-rekord kien dak ta' Diċembru tal-2017 li kien ilaħħaq il-119.4 jew 1% anqas. L-ottimizmu fost in-negozji fil-fatt żdied bil-bosta f'Diċembru. L-aqwa sentiment jinsab fost l-operaturi tas servizzi. Il-maġġoranza ta' kumpaniji fil-qasam tas servizzi irrapportaw attività tajba li kważi tlaħħaq 57% bl-ammont ta' dawk li jistennew aktar titjib ikun ta' 51%. It-tieni l-aktar settur konfidenti kien dak tal-kostruzzjoni b'maġġoranza ta' 52%. Dan kien l-aqwa livell ta' ottimizmu qatt osservat mindu beda jsir l-istħarriġ. Dan kif 4 minn kull 10 kumpaniji sostnew li tistennew żieda fid-domanda. Fis-settur tal-imnut il-maġġoranza ta' kważi nofs l-operaturi intervistati sostnew mal-Kummissjoni Ewropea li raw żieda fl-attività fl-aħħar xhur b'dan ir-riżultat ikun l-aqwa fl-aħħar sentejn. Minkejja dan maġġoranza ta' kważi terz qalu li jistennew aktar titjib fi żmien li ġej. Dan se jwassal biex kwarta l-operaturi fis-settur ikabru l-operat tagħhom u jżidu l-impjiegi. Fl-industrija wkoll kien hemm titjib qawwi fis-sentiment matul Diċembru. Dan wara żieda qawwija fil-produzzjoni fl-aħħar xhur b'aktar minn terz tal-operaturi jaraw aktar attività. Fl-aħħar nett anke fost il-familji hemm sentiment pożittiv il ferma qwa mill-medja storika. Dan kif maġġoranza rrappurtaw li kellhom titjib fil-finanzi tal-familja tagħhom u li qed jistennew aktar titjib. Il-familji qed jistennew li l-qat ikompli jonqos filwaqt li l-proporzjoni li qed jistennew inflazzjoni aktar naqas. F'dan id-dawl il-maġġoranza tal-familji sostnew li se jkunu deħlin għal nefqiet sostanzjali fi żmien li ġej. B'kuntrast madwar l-Ewropa, il-maġġoranza tas-setturi huma negattivi, bis-sitwazzjoni tkun fermar minn dik ta' pajjiżna.